Il-Gvern jeda l-politika nazzjonali dwar is-suq tax-xogħol li se twassal għal l-2030. Din saret wara proċess wiesa' ħafna ta' konsultazzjoni ma' aktar minn 250 sit ta' negozju u 4,000 ħaddiem. Bekk is-setturi kollha f'Malta u Għawdex intlaqtu. Fi preżentazzjoni l-ekonomista Stephanie Fabri spjegat li l-ħajja ta' ħaddiem f'Malta hija ta' madwar 37 sena u hija itwal mill-medja Ewropea. Il-politika nazzjonali tat stampa aħjar anki tar-realtajiet fil-pajjiż, fosthom illi rata ta' impjiegi dejjem qed tiżdied. Fil-fattu previst li sal-2030 ir-rata ta' impjieg tiżdied għal 85%. Il-ħidma li saret waslet għal 40 rakkomandazzjoni li protagonisti fihom hemm iż-żieda fil-ħiliet tal-ħaddiem u l-edukazzjoni. Fost il-proposti hemm illi jrid ikun hemm ċensiment tal-ħiliet biex naraw ritratt tal-ħiliet li għandna llum f'Malta, kif ukoll framework biex naraw fejn ħanieħdu l-pajjiżna. Jiena naħseb li rridu nibdew minn hemmhekk, once li jkollna stampa ta' fejn irridu mmorru proprju fejn qegħdin, u mbagħad inkunu nistgħu nibdew nimplementaw il-miżuri biex proprju ninċentivaw il-ħaddiema li jaslu fl-ekonomija illi aħna rridu naslu fiha. Biex anki ma jintilfux ħaddiema t-esperjenza, il-politika nazzjonali qed tipproponi illi għal fini ta' taxxa id-dħul mix-xogħol u dħul mill-pensjoni fost oħrajn jinżammu separati. Qed ikun propost ukoll li t-taxxa fuq l-overtime tkun ta' 15% sa massimu ta' 10,000 euro biex il-ħaddiem ikun imħeġġeġ jibqa' mal-istess kumpanija minflok jażel illi jaħdem part-time. Ma' One News, Dr. Fabri spjegat ukoll li l-ħidma kienet ibbażata wkoll fuq 3 pilastri. L-ewwel wieħed huwa li ninċentivaw l-intraprenditur biex joħloq xogħlijiet ta' kwalità aħjar u allura xogħlijiet ta' pagi aħjar. It-tieni waħda hija li nsaħħu l-istituzzjonijiet tax-xogħol għaliex dawn l-istituzzjonijiet ħajkunu l-enablers biex insaħħu l-postijiet tax-xogħol, u t-tielet waħda bla dubju hija li ninkoraġġixxu l-ħaddiem jiżviluppa l-potenzjal tiegħu biex ikollu kwalità ta' ħajja aħjar għalih u għall-familja tiegħu. Il-Ministru għax-xogħol Klajt Karwana spjega wkoll li l-ħaddiema li pparteċipaw fil-konsultazzjoni wrew ix-xewqa li jkunu f'pożizzjoni li jaħdmu anqas pagi aħjar. L-isfida li jmissu dak li qed jgħidulna n-nies huwa li jridu jaraw titjib fil-pagi tagħhom sabiex bekk il-livell tal-għejxin tagħhom jitjieb. U propju biex nilħu dan lan irridu nassiguraw li l-ħaddiema tagħna f'kull livell ikunlhom aktar ħiliet. Dak li nedejna llum huwa propju pjan ta' kif ukoll minn nhar it-tnejn fid-diskors tal-baġit tiegħi se nibda nħabbar dwar kif ħajkun qed jitwettaq ħalli fl-aħħar mill-aħħar il-ħaddiema Maltin u Għawdxin ikollhom aktar ħiliet. Dwar l-edukazzjoni u l-importanza li wieħed ikompli bl-istudji tiegħu, il-Ministru nnota kif 20 sen ilu madwar nofs l-ammont ta' studenti illi jagħmlu l-eżamijiet tal-Metzek kienu jiksbu madwar 6 minn dawn. Numru illi rabis titjib marġinali llum il-ġurnata biex jgħod is-47%, u numru illi ma nistgħux ninjoraw jekk irridu li l-ekonomija tibqa' tikber. Hawn qal li rrid ikun l-istudent stess illi jirrealizza li għandu jkompli jistudja wara li jagħlaq is-16-il sena għaliex ikun ironiku illi Malta toħloq opportunitajiet ġodda u li jħallsu iżda ibn il-ħaddiem ma jkollux aċċess għalihom. Xi ħaġa pereżempju li kont b'mod sorpriż u b'mod pożittiv kienet dwar kif il-ħaddiema jirrikonoxxu l-importanza tal-ħiliet li għandhom bżonn iktar il-ħiliet, imma aktar minn hekk ukoll il-fatt illi sabiex ikunu jista' jkollhom aktar ħiliet l-individwu qed jirrikonoxxi illi l-onus jaqa' aktar fuq. Saret referenza wkoll għal opportunitajiet tal-ħaddiema wara l-irtirar. Fil-fatt 51% ta' dawn qalu li jixtiequ jibqgħu jaħdmu, u fil-fatt wieħed mill-għanijiet tal-politika hi illi jonqsu l-ħaddiema illi ma jixtiequx ikomplu jdawru r-rota wara l-irtirar.